It-8 ta' filgħodu ninsabu fis-siġġiewi nistennew is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci biex toħroġ mid-dar tagħha u tibda ġurnata oħra ta' xogħol kontra l-imxija ta' coronavirus f'pajjiżna. Bonġu. Bonġu, l-għonet kif kien il-lejl, kellek lejl ta' mistrieħ? Iva, lejl tajjeb, domna d-dejjien il-ħidma u koll għaliex matul il-lejl joħorġu r-riżultati ta' dawk li nkun qegħdin nagħmlu fil-għaxija u allura mbagħad aħna mbagħad kmieni filgħodu nibdew propju anke naħdmu l-każijiet. Issa fejn sejrin u kif tidher se tkun il-ġurnata? Hija, llum għandna ħidma li hija propju ħafna minnha fuq il-COVID, imma anke jien nibqa' għaddejja b'dik il-ħidma tiegħi li propju kelli qabel ukoll li trid tibqa' għaddejja fuq is-Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika. Dak huwa xogħol fejn aħna nipproteġu lill-popolazzjoni tagħna u aħna nippromovu wkoll saħħa tajba biex in-nies jibqgħu b'saħħithom. L-ewwel li ħammurru issa għandi l-ewwel meeting ma' leads tal-COVID team li dawn aħna qassamna numru ta' nies li jkun qegħdin jiddireġġu diversi teams li huma propju biex ikunu nistgħu aħna nkollu t-tħejja tagħna dwar il-COVID mill-bidu sal-aħħar. Tajjeb wis nimxu wara? Iva. L-ewwel meeting tal-ġurnata kif se jkun imqassam ma' min se jkun? Mela, aħna qassamna gruppi skont ix-xogħol li konna bżonn fil-COVID response. Allura hemmhekk aħna llum dan meeting ħajkun il-leads meeting, jiġifieri nkunu responsabbli minn kull entità minnhom u anke wkoll għandi s-senior advisory team li jkun qegħdin ħarsu lejn ir-riċerka li għaddejja u anke hemmhekk imbagħad aħna nkun nistgħu dejjem intejbu il-ħidma tagħna. Sakemm il-Professur Gauci qiegħda l-ewwel laqgħa tal-ġurnata skappajna ftit u tlajna nkellmu l-kollegi tagħha biex insaqsuhom ftit dwarha. Matthew, sakemm qed tistenna l-Profs Gauci, inti driver tagħha, x'tgħidilna dwarha? Jiena l-ewwel persuna li tibda magħha u nispeċċa magħha u dejjem nafu bil-bisima. Profs Gauci dik il-persuna lek inti ġifieri jiena pereżempju filgħodu f'vera ħażin li m'għandix aptit naħdem jew m'għandi aptit xejn il-ħadd, letteralment tiġi titbissimlek u tgħidlek bonġu bla ma tgħidilha għax għandi din il-problema. Tpoġġi bil-qiegħda miegħek, tiddiskuti miegħek sakemm tasal għal konklużjoni fejn mbagħad fl-aħħar mill-aħħar inti stess mill-uffiċċju tagħha toħroġ titbissem ukoll. Profs Gauci, l-estejtu dan l-ewwel meeting smajna anke ċabċipa fl-aħħar, normali tispiċċaw fuq nota pożittiva, Iva, għaliex kien hemm ukoll persuna li jaħdem fl-ekonomija li bażikament dan ukoll qal li dawk il-pajjiżi li jmorru l-aħjar fl-ekonomija huma dawk il-pajjiżi li l-aħjar imorru fis-saħħa. Ġifieri għalina hija inkoraġġiment li bit-tim kollu li ħadem propju hemmhekk issa aħna qegħdin naħarsu qudiem biex anke fl-ekonomija tal-pajjiż imur tajjeb li wkoll jibbenefika s-saħħa tal-poplu Malti. F'dan l-uffiċċju ta' warajja bħalissa l-Professur Gauci qed tingħata l-aħħar aġġornamenti dwar il-każijiet ġodda ta' coronavirus u dawk li fiequ fl-aħħar 24 siegħa biex minn hawn ftit tal-minuti oħra twassal dawn l-istess aġġornamenti lill-pubbliku. Nofsinhar 20 u qed nersqu lejn dak il-mument li l-poplu Malti Gauci ta' kuljum ikun fuq ix-xwiek jistenna. Dak il-mument fejn il-Professur Gauci twassal l-aġġornament tagħha lill-pubbliku. Profs Gauci, x'aħbarijiet għandna llum? Iva, aħna komplejna nsegwu l-każijiet, aħna qegħdin inżidu dejjem it-testijiet u għandna 3 każijiet. Għandna każ minnhom li ħareġ
l-isforz it-testing li qegħdin nagħmlu propja huwa minn Għawdex u għandna żewġ każijiet oħra li qbadnihom għaliex kellna każ u aħna komplejna nsegwu anke l-familja li kienu kuntatti ma' dan il-każ bdew bis-sintomi għamilnielhom it-testijiet u dawn ħarġu pożittivi. Prof Gauci, għadek kif l-estate aġġornamenti ieħor, issa x'inhu l-pass li mis fejn sejrin? Iva, dalodu ħafna mill-ħidma kienet fuq il-Covid, però jien għandi xogħol ieħor, issa ħammur l-uffiċċju ieħor tiegħi fejn ħankun qegħdin nittaqgħu wkoll ma' diretturi li għandi li hemm diversi ħidma għaddejja fuq is-saħħa pubblika u anke niltaqa' mal-istaff ieħor ta' dak l-uffiċċju wkoll. Ninsabu propju fil-Belt Valletta ftit pass il-bot mill-Ministeru għas-Saħħa fejn il-Professur Charmaine Gauci se ikollha żewġ appuntamenti hawnhekk. Prof Gauci, hawnhekk nafu li għandek żewġ appuntamenti ma' min huma u fuq xiex se tkunu qed tiddiskutu. L-ewwel għandi meeting ma' Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Mr. Fejn li hemmhekk nkun qed nitkellmu fuq affarijiet dwar il-COVID-19 imma mbagħad ukoll għandna diskussjoni dwar affarijiet oħra li huma relatati ma' saħħa pubblika. Mbagħad għandi meeting ma' Chief Medical Officer li huwa l-kollega tiegħi li nkun qed nitkellmu fuq affarijiet ta' policy. Frekwenti jkollok laqgħat ma' Deputat Prim Ministru? Għaliex aħna nkun qegħdin naħdmu xogħol tekniku, mbagħad nitluk mat-tim tiegħi u mbagħad sawhekk nkun nista' nippreżentalu wkoll il-pjanijiet li għandna għalhekk aħna nkun nistgħu wkoll peress li huwa l-chairperson tal-kumitat li huwa responsabbli mill-interministerial meeting dwar il-COVID, importanti li aħna jkollna wkoll dak l-alignment li jkun hemm ukoll ma' ministerji oħra. Charmaine li appuntajta Superintendent tas-Saħħa Pubblika madwar 4 snin u ma dispjaċinix għax mat-tim tagħha jagħmlu xogħol tajb ħafna, xogħol li ħafna darbi ma jidirx imma nafu li għandna xatt fuq min inserħu magħna. U meta jkollna sitwazzjonijiet bħal għandna bħalissa bl-epidemija tal-coronavirus, juru kemm verament isalfu t-tim ta' Charmaine. Erġajna lura fil-Life Sciences Park fejn bħalissa l-Professur Charmaine Gauci għaddejja b'laqgħa virtwali mill-uffiċċju tagħha fejn qed jiddiskutu l-effetti tal-imxija tal-coronavirus fuq is-settur tat-turiżmu f'pajjiżna. Wara ġurnata ta' ħidma rajni anke tmur tlesti biex il-lejla tidher fil-programm. Kemm hija importanti li anke f'dan iż-żmien tibqgħu hemmhekk biex tkunu tistgħu twieġbu l-mistoqsijiet tal-pubbliku u tal-midja. Iva, importanti li tkun fuq il-midja għaliex hemmhekk aħna nkunu qegħdin nwieġbu dak il-mistoqsijiet li għandhom il-pubbliku u importanti ħafna bħalissa li aħna kull mistoqsija li jkollhom inwiġbuha għaliex hekk huwa l-uniku mod li huma jkun jistgħu jassiguraw ruhom li aħna proprju qegħdin naħdmu biex inżommuhom sejf.
Profs Gauci, għaddit il-ġurnata tax-xogħol tiegħek, issa x'se tkun qed tagħmel x'inti tidħol id-dar? Issa mur ngawdi naqra l-familja u mbagħad nistrieħu ftit ħalli issa mal-lejl jibqgħu joħorġu iktar riżultati u mbagħad filgħodu nqumu wkoll biex nerġgħu ikollna ġurnata ta' ħidma. Jiena ninaqgħad mal-poplu Malti Gauci biex l-ewwel qed nirringrazzjak tax-xogħol kbir li qed tagħmel u nirringrazzjak tal-li tajtna l-opportunità biex ngħaddu din il-ġurnata miegħek. Lejl tajjeb. Lejl tajjeb lil kulħadd, grazzi.